Sur President, ninsab konvint li l-poplu Malti u Għawċi apprezza mhux biss il-passi kbar li għamilna fil-qasam tas-saħħa u dan se nkomplu nsaħħuh tul is-sena d-dieħla. Matul l-2019 sejrin nistabbilixxu numru ta' servizzi ġodda tas-saħħa. Ewlenin fosthom huma numru ta' faċilitajiet li ser ikunu qed isaħħu s-settur tas-saħħa mentali. Dan is-settur intesa' minn ħafna leġislaturi preċedenti u għaldaqstant il-Gvern jemmen li wasal iż-żmien li jingħata l-attenzjoni misħoqa. Il-Gvern se jibda jinvesti fil-klinika tas-saħħa mentali fit-Tramuntana ta' Malta kif ukoll ċentru ta' matul il-jum u hostels li jkunu qed jippermettu li pazjenti bi problema minuri ta' natura mentali jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fil-komunità u jibqgħu attivi kemm jistgħu. Ser inkunu qegħdin ngħidu investiment ieħor b'risq it-tfal b'diffikultajiet li ma jippermettilhomx jipparteċipaw bi sħiħ fis-sistema edukattiva tagħna bħal pereżempju tfal affettwati mill-awtiżmu. Ser tiġi żviluppata klinika speċjalizzata fl-iskola primarja tal-Marsa li ser tkun qed tipprovdi sensory integration therapy li dawn it-tfal madwar il-Gżejjer Maltin. Il-Children and Young People Services li bħalissa qed jagħmel parti mill-Isptar San Luqa se jinstablu post alternattiv u aktar adattat. Għaddejn ukoll preparamenti għall-isptar ġdid akut fil-viċinanzi ta' Mater Dei u li hemm il-ħsieb li jinkludi il-psychiatric outpatients. Sa dan it-tant, l-investiment fis-servizzi tal-Isptar Mater Dei ser jibqa' jintensifika. Ser jingħata bidu għal bini ta' blokka ġdida għas-servizz tal-outpatients fl-Isptar Mater Dei li ma' blokka ser tkun attrezzata aħjar minn dik eżistenti u li se tippermettilna nespandu is-servizz inpatient fis-sezzjoni li llum tospita l-outpatients. Abbinat ma' dal-proġett ser jibda xogħol fuq il-car park taħt l-art ta' madwar 500 spazju għal parkeġġ. Investiment f'servizzi oħra ġodda bħal robotic surgery, it-tisħiħ servizz eżistenti bħal dak tal-IVF u tqejjed ta' apparat ġdid inkluż l-MRI f'Mater Dei qed jiġu kollha elenkati f'tabella 7.1. 8.1. Madankollu, il-Gvern mhux qed jinsa l-impenn tiegħu lejn il-kura primarja. Ftit tal-ġimgħat ilu infetaħ ċentru tas-saħħa ġdid ġewwa ħall-Kirkop. Kompla l-proċess ta' ċentru pubbliku tas-saħħa fra ġdid u ser ikun qed ikopri primarjament il-bżonnijiet tal-popolazzjoni tan-naħa t'isfel ta' Malta. Qed nippjanaw ukoll li nestendu dil-mudell lejn in-naħa ta' fuq tal-Gżira. Ser ikompli xogħol bit-tisbieħ u modernizzar tal-bereġ fl-ibliet u rħula ta' Malta u Għawdex, kif ukoll ser kompli l-programm estensiv ta' rinnovar b'installazzjoni ta' apparat modern fiċ-ċentri kollha tas-saħħa f'Malta. F'Għawdex ser jinfetaħ ċentru ta' saħħa ġdid u modern fir-Rabat. Il-proġetti li l-Gvern qed iwettaq bi sħab ma' Stewart Healthcare jkomplu jieħdu l-ħajja. Wara li fil-ġranet li ġejjin se jiġu inawgurat l-Anatomy Center f'Għawdex, is-sena li ġejja titlesta u tibda tintuża il-Medical School ġdida ta' Barts f'Għawdex. Dan kif dan ix-xahar beda tieni intake ta' studenti tal-mediċina ta' Barts. Bl-investiment fl-infrastruttura ġdida tal-informatika fil-Ministeru tas-Saħħa se testendi sistema eżistenti f'setturi ġodda. Il-Gvern hu kommess li jkompli jsostni s-servizzi ġodda indirizzati lil persuni trans b'tim multidisciplinarju kif ukoll b'mediċini u proċeduri ġodda. B'inizjattiva bejn il-Gvern u l-Hospice Movement u l-Knisja ta' Malta, il-Gvern se jissapportja twaqqif ta' ċentru ġdid San Michel li se jkun qed jipprovdi għajnuna paljattiva professjonali lil pazjenti fl-iktar mumenti kritiċi ta' ħajjithom. Da se jkun ukoll qed jipprovdi rispajt lill-qraba li wkoll
qed jgħaddu minn dan il-mument diffiċli. Grazzi għal Fond tal-Iżvilupp Reġjonali Ewropej kif ukoll għal fondi EEA mogħtija mill-Gvern Norveġiż ser ikun ukoll qed naġġornaw is-servizzi tal-Bank Nazzjonali tad-Demm permezz ta' xiri ta' makkinarju ġdid. Aktar informazzjoni tingħata f'tabella 8.2. Il-Gvern se jkompli jinvesti f'aktar mediċini biex jassigura il-kura ta' aktar pazjenti Maltin u Għawċin u jkompli jtejjeb l-aċċess għall-aħjar kura li għandhom il-persuni l-aktar vulnerabbli f'pajjiżna. Dan se nagħmluh billi nżidu aktar trattament innovattivi tal-kanċer. Għal dan il-għan ġie nwaqqaf kumitat li se jkun qed jikkonsidra talbiet għal mediċini għal mart jew komplikazzjonijiet rari liema trattament ma jkunx diġà fuq il-formularju tal-Gvern għal dik il-kundizzjoni u għal ħafna drabi jiswa eluf ta' euro kull pazjent. Għal daqstant, il-Gvern se jivvota somma sostanzjali ta' flus biex tibqa' titwettaq din il-miżura. Ser nkunu qed ninvestu aktar f'kura ta' mart infettiv bħal epatite C u l-HIV bil-ħsieb li neliminaw dil-marda mill-Gżejjer Maltin. Matul is-sena d-dieħla wkoll il-mediċina tal-prostata ser jiżdiedu fuq il-formularju tal-Gvern. Fir-rigward tad-diabete, wara li din is-sena daħħalna l-sticks għal monitoraġġ tat-zokkor mingħajr ħlas għal pazjenti kollha bid-diabete, dal-Gvern se jespandi s-servizzi f'dan is-settur matul is-sena d-dieħla. Tajjeb inżidu li se nkunu qed nibdew investiment f'sistema ġdida awtomatika li se tgħin fil-preparazzjoni l-pakkjar tal-mediċina li jitqasmu lill-persuni fil-komunità. L-għanu li tiżdied l-effiċjenza u s-sigurtà ta' dan il-proċess. Il-Gvern jifhem li f'settur vast bħas-saħħa hemm bżonn ta' pjan strateġiku fit-tul sabiex nassiguraw li bl-investiment tagħna nolqtu firxa wiesa ta' nies u nieħdu ħsieb li ħadd ma jibqa' lura. Għal dan il-għan se jitwettaq il-pjan strateġiku ġdid għal snin 2020-2030 u aktar dettalji jingħataw f'tabella 8.3.